L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. L-esponent ewlieni tal-establishment tal-Partit Nazzjonalista Andrew Borg Cardona, magħruf iżjed bħala l-Boċċa, instiga li jidher li waslu mill-ġdid is-snin ta' tmennijiet fejn pajjiżna kien ikkaratterizzat minn terrorizmu politiku. Fuq il-profil uffiċjali tiegħu ta' Facebook, Borg Cardona fakkar li dak iż-żmien Malta qalet daqshekk lill-Partit Laburista biex inbidel il-gvern. Iżda b'elezzjoni ġenerali 3 snin il-bogħod kull stħarriġ tal-opinjoni pubblika baqa' juri maġġoranza kbira favur il-Partit Laburista għal dawn l-aħħar 11-il sena u anke għall-mexxejja attwali tiegħu Roberta Bela u ċar li l-instigazzjoni tal-Boċċa propju għażminijiet fejn il-poplu Malti jgħix fil-biża', inkluż bl-użu tal-bombi mal-każini tal-Partit Laburista. L-esponent tal-fazzjoni Simon Busuttil li għal dawn l-aħħar snin baqgħet tiddomina fit-tmexxija tad-Dar Ċentrali wara li wkoll qaxtet il-barra lil Adrian Delija u floku poġġiet lil Bernard Grech, instiga dan propju fl-istess jum li l-Partit Nazzjonalista ħareġ jattakka lill-Prim Ministru dan meta Roberta Bela sostna li l-ġudikatura m'għandix tintuża bħala għodda politika kif inhu xieraq f'kull demokrazija. Inċidentalment ukoll din id-dikjerazzjoni tal-Boċċa waslet ukoll fl-istess żmien li qed ikomplu joħorġu fid-der il-manuvri tal-establishment nazzjonalista, inkluż bl-esponenti u l-aġenda ċara tal-Aqda Repubblika. Din mhux l-ewwel darba li fuq il-mezzi soċjali Borg Cardona għedet jew tenna kliem dispreġġattiv fil-konfront tal-Partit Laburista u Laburisti. Ftit tax-xhur biss ilu saħaq li l-4% li ma jafux jiktbu u jaqraw u li allura jammontaw għal madwar 20,000 persuna f'pajjiżna huma Laburisti biex bekk għajjarhom ilkoll illitterati.